Din is-sena il-Konferenza Nazzjonali bl-isem tal-Istat tan-Nazzjon se ssir nhar il-ħamis 20 ta' Ġunju fil-Palazz Verdala. Din hija r-raba' sena konsekutiva li qed issir din il-konferenza u l-ewwel waħda taħt il-patroċinju tal-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn tnediet l-edizzjoni ta' din is-sena ġie spjegat kif bħal edizzjonijiet preċedenti se jkun ippreżentat stħarriġ xjentifiku mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara dwar kif qed tevolvi l-identità Maltija u x'aspetti jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet tan-nies. Fil-fatt l-istatistiku spjega kif se jkun interessanti l-fatt li din is-sena l-istudju qed isir f'kampanja elettorali. Il-poplu min jinfluwenzaħ, infatti nidħlu fuq diversi aspetti, min jinfluwenzaħ l-aktar ikkux reliġjon, familja li inti tgħix magħha, politika wkoll. Allura bekk din is-sena waħda interessanti għax kellna surveys li saru qabel elezzjoni, wara elezzjoni, waqt pandemija, wara pandemija, issa waqt elezzjoni. Kif jista' jaffettwa dan forsi jekk jaffettwa? Fl-aħħar 3 snin fost l-aspetti li ħarġu minn dawn l-istudji kien hemm l-importanza tal-familja, il-fatt li l-flus ma jagħmlux lil dak li jkun kuntent, il-festi bħala l-aktar element importanti tal-kultura Maltija u li aktar ma jgħaddi żmien iż-żgħażagħ iżjed qed jitilfu l-fiduċja fir-reliġjon. Il-President Spiteri de Bono tkellmet dwar l-iskop tal-konferenza illi toħloq dibattitu informattiv biex minnu joħroġ sarif li jsejjes id-deċiżjonijiet li jittieħdu fuq livell nazzjonali. Staqsejna lill-eċċellenza tagħha x'qed tistenna mill-edizzjoni ta' din is-sena. Informazzjoni aktar u informazzjoni dwar x'qed iħasseb lill-poplu tagħna, x'qiegħed jinkwetaħ, imma wkoll affarijiet oħra illi tista' tgħid li qed ikun żvilupp fil-karattru tagħna ta' nazzjon. U dan għaliex min ikun qiegħed jipproponi li jmexxi l-pajjiż irid jirrifletti x-xewqat, l-aspirazzjonijiet u anke it-tħassib tal-poplu. Fost il-kelliema f'din il-Konferenza Nazzjonali se jkun hemm il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni.